ġo Malta għandna l-ikbar biċċa li Peter Caravaggio. Dak kien il-50 cent tal-pittura. Fatt ħallamlu l plakka. Ekkont sensaqsi. Ġib ir-rikkezzi kollha li hemm huwa inkredibbli. Jitlu ċerka ta' 7,000 ruħ f'erba' sigħat. Il-kavallieri kienu nista' jgħu kbir. Promo! Sinjur, ma joqsok xejn, tagħmel li trid u jibgħatu kaw biex tgħix ħajja reliġjuża. Mela, illum għal-podcast miegħi għandi l-Tonio Mallija li huwa CEO tal-Katedral ta' San Juan. Ovvjament, ħanaqbduha fuq l-opera li huwa l-Katedral minn Mattia Preti għal Caravaggio, għal dawk it-tili, dawk it-tappezzeriji li huma preġġjati immens. X'fisser il-fatt li kellna l-Orde ta' San Juan Malta, l-istorja preżenti ta' Malta. Insomma, bla dubju huwa podcast dwar storja li huwa importanti ħafna li nagħmluh. Qabel ma nibda, nixtieq nirringrazzja l-numru ta' kumpaniji li jgħinuna biex dal proġett inkomplu nwettquh, il-bib tagħna tal-Alberta, il-Garmin, l-ISS, il-Path Artisanal, grazzi lil Browns, il-Maple, Melita, nirringrazzja lid-Defender, Wellbees.mt, kif ukoll il-bib tagħna tal-Business Labs. Irrikorru fuq il-paġna tal-Kazin fejn flimkien ma' Times qed nipproduċu wħud mill-aktar dibattiti eċitanti fejn intom tistgħu tikkummentaw, tistgħu tivvotaw, tistgħu tkunu hemmhekk fil-Kazin. U għal daqstant nirringrazzja dejjem minn qalbi lil Patreons li intom kontu support għal dawn is-snin kollha biex dan il-proġett ikompli jsir. Grazzi minn qalbi. Ara ħanibdew issa jien u Tonio Mallija. Isma' int għandek xi seba' ħajjiet. Kont nurse, kont l-università, kont l-isptar, x'kont tagħmel l-isptar fakkarni? Ma l-isptar, ġifieri inkelli ġiex ħajjiet l-isptar bħala nurse u bħala direttur tal-Materials Management and Logistics. Ġifieri il-Materials Management huma il-management tal-materjali kollha, ġifieri il-materjali mhux materjali bħal linja, ħadid u hekk, dawk ukoll. Però il-suturi, il-suturi, suturi. Il-pajpijiet li jitlu fil-ġisem minn kull orifiċju. Anything li jitħoġġu l-isptar. Kont iġġesti inti. U mbagħad għamilt ħabsa procurement anke l-università u inti? Dawk ta' 12 sena. Meta nbena l-IT hub u... l-ICT, l-IT services, il-metallurgy, il-trake, l-extension tal-engineering, inkompli. Fimna, ħadnieh. Sommarju tajjeb. In a nutshell, għamilt kemm jiswew 500 miljun euro proġetti ġo l-università. Fuq 12 sena. Xanieħ. Mela, mbagħad spiċċajt il-katedral. Spiċċajt mhuwiex il-verb tajjeb. Sibt ruħek il-katedral? Mela. Wara l-università għamilt sena mhux ma nagħmel ġejda. Imma kont nagħmel consultations. Mbagħad kif bdejt inħossni nikber, deċidejt taħjar naħseb biex nissetilja x'imkien narġa'. U inqala l-katedral. Il-katedral huwa xogħol partikolari ħafna għax hemm il-katedral li għandu mal-450 sena. Sena d-dieħla jala 450 sena. Huwa post ta' prestiġju immens. Barra minn hekk hemm il-proġett tal-mużew. Li meta bdejt nara fi x'inhu l-mużew, għax qabel ma bdejt naħdem il-katedral ma konx naf fiex wasal il-mużew. Kont naf li kien beda fit-2018 u ma konx naf x'inhu fiex wasal. Il-mużew dik il-parti fejn il-biċċa ta' 3D u dak parti minnu li dak l-oratorju. Dak l-estejnieħ, dak parti mill-mużew. Imma dak lest. Il-bqija tal-mużew hija fejn is-sala tal-arazzi
dik li kulħadd kien jgħid konkos kontra konkos fuq konkos ma konkos, tajjeb, ma il-pajjiż u hekk kulħadd jibda jpatpat qabel jara l-mużew kif kellu jiġi. Issa fil-fatt wasalna fil-stadju dejna nikxfu l-faċċata. F'Merchant Street kxifna l-faċċata, wieħed jista' jara ġifieri l-konkos fejnu. Hemmhekk hemm is-sala X'kienet il-kritika ma niftakarx jiena dil-kontroversja. Kienet kontroversja? Żgur kien hemm kontroversja kbira. X'kienet eżatt il-kontroversja? Kontroversja kienet li ġol belt qed nibnu kaxxa tal-konkos. Għalfej kont qed tibni kaxxa tal-konkos il-belt. Ħanejdlek, forsi ma nafx. Forsi bħalissa qed tħoss qalbek tinasar. Mela, il-katedral għandu set ta' 29 arazz. Għamilhom Perellos, tajjeb, u dawn għandhom ma' 320 sena. Spjega x'inhu arazz. Mela, arazz huwa jisu tapit kbir. Tajjeb. Li daw 29 arazz, 14 minnhom huma l-Appostli, il-Madonna u Kristu. Dawk jisom monokrom. Il-kumplament, 6 minnhom huma allegoriji, huma it-tifħir tar-reliġjon letteralment, per esempio, tal-Eukaristija. U 6 l-oħra huma il-ħajja ta' Kristu. U mbagħad hemm 3 oħra li huma il-Nunzjata, tajjeb, l-4 Evanġelisti u ovvjament ta' Perellos. Ma jistax ikun commissionjon Perellos u ma jkunx hemm arazz tiegħu. Tajjeb, issa. Daw il-29 arazz li huwa mind you, huwa l-ikbar set fid-dinja bħala set ta' 29 għax hemm arazzi li huma akbar minn l-arazzi tagħna. Fid-daqs ma bħala kollezzjoni hija l-ikbar ġabra ta' arazzi. Iva, u hija l-ikbar vera ta' bisejta ġifieri. Dawn bħalissa qegħdin in storage. Għaxiex? Mela. Dawn l-aħħar darba li ntramaw ġol katedral kien sentej ilu. Imma qabel dik id-darba l-aħħar li kienu ntramaw ġol katedral kienu 33 sena qabel. Meta kien ġi it-tieni vista, l-ewwel vista ta' Ġwanni Pawlu t-tieni. Tajjeb. Minn dakinhar lem qatt ma ntramaw. Għaliex għax kien beda r-restawr tagħhom. Dan r-restawr ħa 16 sena. Tajjeb daw kienu fi stat ħażin ħafna. Da immaġina meta kienu jintramaw. Kienu jitlaw bis-sellum. Tajjeb, jaqbduhom fuq 3 hooks u jħallhom hemm imtenlin. Meta jiġu biex jaqalawhom off the hook bum mal-art. Barra minn hekk daw għaddew minn ħafna ordeals. Ma kienux jifmu kemm huwa prestiġjużi daw ħalli ngħid ma naħsibx, għax ma rridx impoġġi dellijiet koroħ fuq in-nies. Apparti id-daqs tal-kollezzjoni, hemm affarijiet oħra li għamluhom prestiġjużi dawk l-arazzi. Dawk l-arazzi ta' biex magħmulin fuq il-cartoons ta' Rubens. Ġifieri mhux it-tieni dawk magħmulin mill-ħarir, mis-suf u mill-ħjut tad-deb. Ġifieri daw il-prestiġju tagħhom biss li għandhom 320 sena. Daw biex inħadmu f'5 snin. Tajjeb, ġo Brussels. Il-lums kollha ta' Brussels kienu qed jaħdmu kollha fuq da set. Kien hemm madwar 1000 ruħ jaħdmu fuqhom biex ilestuhom kemm jista' jkun malajr għax Perellos riedu. 1000 ruħ jaħdmu fuq proġett wieħed. Iva, ġo Brussels. Tajjeb. Li Brussels kienet l-iktar belt fl-Ewropa li kienet magħrufa għall-insiġ. Flammini fil-fatt il-tapestries tagħna huma Flemish tapestries, ġifieri huma Belgian ma Flammini, minn meta qed tgħid għandek xi ħaġa mill-Flanders. Għandek xi ħaġa. Ġifieri u dawn ġifieri wara l-tlesta restawr fuqhom
kont tlajt inġib l-aħħar tnejn, jiena u kollega tiegħi, jien Karl Milleri, li hu COO tal-katedral. Konna morna Meħlem biex inġibuhom ma' Malta. Għax daw peress li huma kbar, daw 7 metri b'6 metri ta' ġifieri qed nitkellmu mhux nitkellmu. Daw meta kienu qed jittieħdu għar-restawr u jinġibu lura, kienu qed jintużaw l-ajruplani tal-Air Force Belġana, is-C-130. Għax ġo fihom biss kienu joqogħdu. Imma peress li l-aħħar tnejn inqala l-inkwiet tal-gwerra tal-Ukrajna, l-ajruplani kienu kollha detailed tal-Air Force. U ma stanix insibu ajruplan biex inġibuhom law. U mbagħad inqelet kumpanija, Challenger, li daw offrewna li ġibuhomna. Però minn liex, mhux minn Brussels. Jiġifieri kellna daqsxejn triq. U ġibniehom. Meta ġibniehom, iddeċidejt li nirrakkomanda lill-Kunsill biex narmawhom. Daw wara 16-il sena restawr. Meta tajt il-Kunsill l-imkunsill qed ngħidu. Il-Kunsill mela. Il-katedral immexxi minn fondazzjoni. Il-fondazzjoni għandha kunsill. Sewa. Li 3 membri jiġu nominati mill-Istat u 3 membri mill-Knisja. Għaliex il-fondazzjoni hija bejn il-Gvern u l-Knisja. L-stakeholders huma l-Prim Ministru u l-Arċisqof. Allura jiena kull ma nagħmel bħala kap eżekuttiv jiena rrid nirrakkomanda lill-Kunsill u l-Kunsill li tini l-authorization biex inkun nista' naħdem. Is-sistema hekk taħdem. U l-Kunsill qabel miegħi u armajnihom. Taħseb li hija sistema tajba di? Għal postijiet fej jkun hemm kwistjonijiet fuq premises bħal dal-każ il-katedral, iva hija sistema tajba. Meta twaqfet il-fondazzjoni? Il-fondazzjoni twaqfet fl-2001. U qabel meta niġesti allura? Qabel kien hemm ħafna nkwiet. Tajjeb, għax il-gvern kien jgħid li tiegħu għaliex għax il-kavallieri fir-realtà kienu l-gvern tal-pajjiż. Meta ġie Napoleon u qaċċathom il-barra, il-Franċiżi ġew il-gvern tal-pajjiż. Meta l-Ingliżi tafgħu il-Franċiżi il-barra, l-Ingliżi ġew il-gvern tal-pajjiż. Issa, meta mbagħad kellna l-gvern Malti li ħamel l-Ingliżi. Il-gvern Malti. Ġifieri, il-katedral dejjem kien tal-gvern, però fi żmien dawk is-sentej li għamlu l-Franċiżi kienu taw qishom il-permess li l-isqof ta' Malta tajjeb ikun jista' jamministra l-liturġija ġol katedral. Iġifieri kientom u mhix ċara din, qisu kientom sort of il-management spiritwali. Uħolqod l-ambigwità li qed tgħid. Unħolqod l-ambigwità għax il-gvern kien jgħid li tiegħu, il-Knisja kienet tgħid li tagħha u daw dejjem jagħtu. Fil-fatt darba minnhom pereżempju kien hemm kwestjoni fi żmien Mintof u Gonzi kien hemm kwestjoni kienet taħraq ħafna. X'kienet il-kwestjoni? Il-kwestjoni kienet meta il-toħ ta' Rasa San Ġwan intbata restawr. Firenze. Meta ġie lura. Dan qabad u ttieħed il-Mużew tal-Arti. U kien hawa kbira. Ovvjament. U da għandu n-dera kien għamel xi 15. One fine night, għaxit importanti, one fine night, dal-kwadru sar reġa sapruħu il-katedral. U bajem. Kif sapruħu?
tgħidli xina ma konx neżisti dak iż-żmien, però jew saru xi diskussjonijiet, imma billej saret l-operazzjoni. Ok? Ġifier ħareġ fil-ħodu biex mal-Firenze u daħal lura. Ġifieri fundazzjoni f'dal każ kienet ideja brillanti għaliex. Għax da fl-aħħar mill-aħħar fejn m'għandekx kjarezza u fejn ikollok qbil hija l-aħjar soluzzjoni biex. Apparti dan id-disgwit li qed tispjega li inti ta' fuq il-Caravaggio. Dan il-konflitt fuq ta' menu, responsabilità jew l-obbligi ta' menu, kien jirriżulta fi problemi oħrajn? L-istat, per eżempju. Not that I know of ta'. Għax. Konna neħdu ħsiebu. Appunto għaldi konġej. Le, il-post kien neglected ħafna. Il-post qabel il-fondazzjoni għamlet ħafna affarijiet feudali tali il-post ġifieri. Meta tajt kien neglected ġifieri. Jiena niftakar per eżempju meta kont żgħir. Kienu joħduna għax kont tabbati wkoll. Fil-ħajja l-oħra kont tabbati. Kienu joħduna ngħinu l-qudiem. Bejli kien ners u astronauta. Eżatt. Tajba. Kienu joħduna ngħinu l-qudiem hemmhekk għax ma kienx hemm abbatini u kienu joħdu gruppi ta' abbatini minn parroċċi differenti. Niftakarni nidħol hemmhekk u l-post iswed kien. Iswed, meta tgħidlu iswed, ġifieri. Id-deb, l-isplendur tad-deb kien kollu telaq. Il-pitturi kienu jibku għal-restawr, is-semmek għandek kważi l-pitturi kollha ta' preti ta' barra, ġifieri il-ġiex Caravaggio u hemm biċċa oħra ta' Erardi. Kollha ta' preti. Il-lussu li hemm fl-arti. Era naqra fuq dan it-teżor artistiku. Meta bera San Juan inti spjegajt li dal-għodu li da kien pjuttost Garax. sempliċi, inti għajtlu garax. Meta tajt garax, kemm fuq li ma livell ta' sempliċità qed nitkellmu? Għandek ħitan ber. Literalment, ġifieri kien hemm il-kappelli kienu jeżistu ġifieri il-kappelli ma kienux imżejnin. Allura t-tiżjin kif daħal f'San Ġwan? Mela. Ara. Nibdew mill-bażi. Il-kavallieri kienu nista' jgħu kbir. Kbir, immens. Promo! Issa, kull meta kien jilħaq Grammastru, meta Grammastru kien jiġi elett, kien jagħti rigal lill-Knisja konventwali tal-Ordni. U dak kien jagħti rigal. Għan biex jgħid grazzi lill-Alla li ġie elett Grammastru. U t-tieni biex jħalli il-firma tiegħu ġol katedral. Għax daw fl-aħħar mill-aħħar daw meta ġewwaw rridu jitilqu. Għax hawn ma kien hawn xejn. Malta kienet fuq zaq il-re ta' Spanja, tajjeb, il-Papa saqsa il-re ta' Spanja għallu sma m'għandekx xi biċċartu għalihom daw għax daw jinodu kif ġiet kaċċew mir-rodi, għallu għandu waħda wara li kien xebba nuża l-kelma Maltija daqsxejn goffa jerda minn hawn, meta li ma għandux jerda iżjed l-eżaġġit, tiwlhom u jtuni falkun fis-sena, tisaseb falkun fis-sena. Ried. U daw ġewwa meta ġi l-Adam ma hu xejn. L-ewwel Grammastru f'Malta kien jismu l-Adam. L-Adam. Poetika l-ħaġa. Minn Adam għal l-Adam. Eżatt.
Għadet. Is-simbolizmu għemijiet. Insomma, kat l-long story short biex niġu għal-katedral. Marrit nibdilek mill-bidu. Ġifieri daw, anka meta għaskellhom f'moħħhom li jinvestu, però mbagħad inqalla l-assedju. U hemmhekk bdiet il-biċċa tax-xogħol tal-investiment tal-kavallieri f'Malta. U daw l-investiment għamluħ għalihom mhux għal-Maltin. Għax idu jgħixu tajjeb. Għax aħna noqogħdu ngħidux il-belt minn ġentlomi għal ġentlomi, mill-kavallieri għal kavallieri. Ma kienux ġentlomi l-kavallieri? Ara, jekk issaqsi lili, u din opinjoni tiegħi. Tajjeb. U ma rrid iweġġa' l-ħadd. Il-kavallieri kienu invażuri bħall-invażuri l-oħrajn. Li daw esploitjaw il-gżira kemm felħu. Daw, ġol katedral ma kienux Maltin, il-katedral ma bnewx għal Maltin. Il-belt ma bnewx għal Maltin. Għalihom bnew mal-belt il-palazzi li kien hemm ġol belt kollha tal-kavallieri kienu ma kienx hemm Maltin li kellhom palazzi, għas kienu senjur il-Maltin. Da għalhom ġifieri da fil-verità aqqas l-isqof ta' Malta ma seta' jidħol il-belt. Ma se jidħol il-belt jew il-katedral? Il-belt. Għax dik kienet il-belt tagħhom. Żomm, fil-belt kollha il-Maltin ma kienux permessi? Il-Maltin kienu jitlu biex jaħdmu, imkien manna dokumentat li kienu jqogħdu l-Maltin, forsi kienu jqogħdu servitu. Ma mhux. U min qed jaħdem min qed jibni? Mhux hekk. U ma għalfej bnew, il-katedral, x'funzjoni għandu? Il-katedral kellu il-funzjoni tal-knisja konventwali tagħhom. Il-knisja konventwali. Jiġifieri il-katedral tagħhom. Għax l-isqof kellu il-katedral tal-Imdina. Tajjeb. Huma rridu jkollhom il-katedral tagħhom. Issa daw kienu kompetizzjoni mal-isqof. U ovvjament, għamlu ħosba minn tiegħu. Fil-fatt, jien naħseb li nexxielhom. Għax daw. Għalfejn kienu kompetizzjoni, mhux parti mill-istess Knisja Kattolika. Le. Daw. Mhux it-tnejn jirrispondu għall-Papa kienu? It-tnejn jirrispondu għall-Papa. Imma huma tinsiex huma kienu l-gvern ta' Malta. Huma kienu jagħmlu liġijiet li josservhom kulħadd. Issa tinsiex huma kienu ordni konventwali. Ukoll barra li kienu ordni ta' kavallieri. U qabel kienu ordni ospitaliera. Judejjem kienu ordni reliġjuża. Okay. Konventwali jekk tfisser ordni reliġjuża. Issa dawn kienu jgħixu daqsxejn. Kienu jgħixu daqsxejn ħajja xellerata wkoll. Per eżempju? Da immaġina int ġanne. Tifel sabiħ ta' 14 sena. Sinjur. Ma joqsok xejn, tagħmel li trid. Tajjeb. U jibbatu kaw biex tgħix ħajja reliġjuża. Għax dak iż-żmien kienet xi ħaġa ta' prestiġju li familja nobli ikollha tifel li jkun kavallier tal-Ordni ta' San Ġwan. Allora daw kienu jibgħatu għom ta' żgħira biex jitħarġu ġo ordni reliġjuża konventwali. Tajjeb. Imma fl-istess ħin jitħarġu biex jkunu kavallieri, biex jkunu gwerriera. Meta kienet fl-aqwa tagħha l-ordni, daw kien training tagħhom militari kien ta' veru. Issa da 14 sena sir 15, 16, 17, 18. U tkun kavallier, tkun il-kingu. Bajt taħdem mid-dar jew ġo xi kafetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ
u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Ovvjament, daw peress li kienu jagħmlu parti minn ordni reliġjuża, daw kellhom iridu jħarsu ċ-ċelebat u l-kastità. Imma fil-ħajja xellerata li kienu jgħixu, daw kienu jsibu ġumara Maltija. Xi. Kienu żaw il-kelma xi. Kemm iddokumentata din il-ħajja ta' Dbaħrid? Daw l-Askaris kellu jabbolixxi il-karneval. Għalfej? Għalek għanna xilitula, mux id-dioma, l-espressjoni isek wiċ laskri, għax tkun bin nervi, għax da tant kienu jixxelleraw fil-karneval. Li da għallom li ma jistaxku. Mżon namlu xaħġa, u nifqu. Jivri da għat nżamilek ħaġa wahda, tifem? Fil-fat jgħidu anka, per eżempju, la Vallett kellu li naf bijom li niftakar dwarhom kienu żewġ titfal kellu tifla. Tifla li spiċċat għamlet suċidju għax tiżewweġa. Sa daw mhux suppost li kienu jkunu jafu bijom in-nies, ġifieri. Għax ovvjament daw mhux suppost kienu jagħmlu daw l-affarijiet. U għalek ma kienu xjaraw għajtu għajma l-isqof ta' Malta, għax l-isqof ta' Malta kien jirrapportom l-Papa. Kien jugżom. Għalek ma rġi kollu xaqtmu miegħu. Għettifem. Fil-fatt, sa' daw forsi hemm xi nies jew xi studjużi ma jaqblux miegħi, imma għalek għandna ħafna kull jum jitbidde. De Marco, De Celis, De Manuele, parti mid-Debonijiet, tifhem? Għalfej. Għaliex, għax. Daw meta kien ikollhom, jekk minn dil-mara li kien ikollhom xaqnu magħha, kien ikollhom tifla biex they disregard it-tifla. Però jekk kien ikollhom tifel, kienu jħallsulu għall-edukazzjoni tiegħu biex ituħ stat f'ħajtu. Tajjeb għax l-edukazzjoni kienet. U barra minn hekk kienu jtuħ isimhom, mhux kull jomhom. Jiġifieri kienu jitlu qishom parrini tiegħu. Meta fil-fatt kienu jkunu missierietom daw. U dis-sitwazzjoni ma kienx tinżel tajjeb, speċjalment. Ġieli skalat bejnietom? Darba skalat sew għax anke kien hawn ir-rewwix tal-qassisin. Tifhem, issa ir-rewwix tal-qassisin mhix dokumentat eżatt li nqelet minħabba daw l-affarijiet, imma bqa' żgur li kollox beda jinħema, tifhem, u l-qassisin, daw l-qassisin ma kinux ġellieda, l-qassisin li bdew xewxu n-nies biex iqumu kontra l-kavalieri. Imma ovvjament inqabdu daw, kienu nqabdu xi 22 minnhom, kienu spiċċaw ġol ħabs tal-katedral, għax il-katedral fuq ġorokna għandu kamra għadna sejħu l-ħabs u kienu ġew eżiljati. Li interessanti wkoll mill-binja ma taqgħod naħseb dwarha ftit illum, x'inti fuq barra jidher pjuttost binja sempliċi. Imma mbagħad minn ġewwa hija tal-għaġeb. U kważi isa metafora għal-kavalleri stess. Fil-realtà il-faċċata hija stil manarista jedulu. Sempliċi u jekk tagħti daqqatajn sew, iżjed tixbaħ faċċata ta' fortizza, iżjed milli. Da xaħta militari fil-fatt. Ta' katedral. Tifhem jekk tara fortizza qisha bit-twieq iżgħar, tifhem bil-ġiex kamp nara. Però ġewwa kif spjegajna da il-Grand Mastri speċjalment rridu jħallu il-firma tagħhom. Min kienu l-iktar Grand Mastri li ħallew il-firma tagħhom? L-iżjed Grand Mastri li ħallew ovvjament
kienu il-kottonier, il-ġaħwa kottonier. Tajjeb, sa tinsiex, dak ġi commissioned mill-la kassier. Ok? Il-binja Il-binja ta' katedral dik commissioned mill-la kassier. Però naħseb li żjed li ħallew u kienu il-ġiex kottonier li kienu wara xurxin ġraħwa, wieħed għamel sentej u l-oħra għamel 15 sena. Wara jom kien hemm Perellos, tajjeb li da il-ġiex kottoner ma ħallewlux spazju fejn jagħmel l-emblemi tiegħu allura qabad u għamel il-commissioning tal-arazzi. U Win Yakult ukoll invest hemmhekk. Dawk li żjed l-erba' naħseb li jew ħamsa l-investew fil-katedral. Tidnaqdu fuq Preti biex tispjegana naqra biex l-involviment tiegħu x'kien. Preti kien qiegħed Ruma meta għamel l-ewwel xogħlijiet ta' ġol-katedral. Ma titgħidilna għamlu Preti. Preti huwa kien artist minn Kalabria, sewa li mbagħad meta tiela l fuq biex tiela fuq l-Italja ġifieri. L-Italja biex jistudja u beda jħalli impressjoni biex xogħlijiet tiegħu spiċċa Ruma. U da beda jsir famuż. U ovvjament il-kavallieri dejjem riedu l-aqwa artisti kif kienu għamlu ġabu l-Caravaggio. U da kif saru jafu bih il-kavallieri commissionjaw biex jagħmel 3 pitturi għal Kappella ta' Aragona u bat l-ewwel 2. It-tielet waħda kienet San George. Kif batu l-da San George? Għallu l-ħudu paċenzja ħin. Ippakja u għajja wek. U ġie. Ta' raġel ġie. Kemm dama? Dam 40 sena. Fil-fatt mitaw u qiegħed mitfun ġol katedral. Dam 40 sena sħaħa wek. Ġifieri da nikkalkula. Kemm hu meqjus mad-dinja Mattia Preti? Mattia Preti huwa meqjus, per eżempju, jekk tmur inti National Gallery ġo Londra hemm il-pitturi tiegħu. Kif hemm ta' Caravaggio wkoll. Tifhem ġo Calabria ovvjament, kull viżitatur Kalabrez li jiġi il-katedral. Sa barra l-katedral madwar il-gżira hemm ħafna pitturi tiegħu. Biss ġo l-Knisja taż-Żurrieq. Probabbli anka għamil żmien qerx. Biss fadlilhom 7 pitturi. Kien hemm 8 ma waħda minnhom inqerdet fit-tieni gwerra. Fadlilhom 7 u 7 biċċiet tal-arti sbieħ immensa ġifieri. Il-Knisja tal-Ġiżwiti ġol Belt xi 4 biċċiet u ġifieri da kien prolifer. Affarijiet bħal daw ikollhom jew nafu jew nistaqsu x'valur monetarju għandhom. Għanejlek. Meta timla l-formula tal-insurance int? Inti il-formula tal-insurance ma timlijiex for their replacement. Inti timlija jekk jiġrom l-ħsara biex jerġgħu jiġu restorati. Da inti jisu għandek diamant. Tajjeb. Da jekk jiġi misruq. Inti l-preġju ta' diamant trid, mhux il-preġju tal-flus. Jiġri l-ebda valur monetarju ma jirreplaceja daw il-xogħlijiet tal-arti. Da barra li huma xogħlijiet tal-arti kbar. Tajjeb. Hemm il-prestiġu tal-istorja. Priceless.
Il-Maltin x'involviment kellhom fil-katedral? Naf li li ma setgħux jitlu fil-katedral. Il-Maltin, il-probabilità, l-involviment li kellhom, tajjeb, għax da, ovvjament, il-kavalieri ma kienux sajibnu. Però il-Master Mason kienx Lormo Gassar, kien Malti. Il-ħaddiema li bnew, il-probabilità, il-biċċa kbira minnhom apparti l-iskjavi li kienu Maltin. Jiviri, dak l-involviment. Daġ Lormo Gassar, kif daħal, kif aċċettawh? Għax ma kienu elitisti mill-qed tifhem. Iva, imma inti meta tkun qiegħed fuq art, tajjeb, ħatuża barra il-materja prima, ħatuża ir-riżorsi umani wkoll. Da skoprewh, mhux probabbli, kienu bagħtuh jistudja wkoll ta' ġifieri, mhux ngħid li però meta kien qed jibnu l-belt, most probably da identifikaw li hawn Master Mason tajjeb, speċjalment fuq il-ġebla Maltija. Eżatt mhux fuq kwalinkwa ġebla. Hemmhekk bil-ġebla Maltija mibnin maqtuha mill-istess post. X'jiġifieri maqtuha mill-istess post? Jiġifieri fejn hemm il-katedral. Ħdeh hemm barriera li faċċata tal-qorti jekk jiġifieri? Le, mhux faċċata tal-qorti, imma fuq Merchant Street. Eżatt, tiġi fuq Merchant Street. Tajjeb, fuq Merchant Street, fuq Terrapin qiegħda. Mbagħad ovvjament inta fuq Terrapin radmuha. Dik il-parti ta' Merchant Street fil-fatt kienet barriera li reġgħu radmuha bil-Terrapin. Iva, huma użawha bħala ċimiterju fil-fatt, għamlet żmien twil ċimiterju, anke fi żmien il-Franċiżi. Barra minn hekk hemm kripta, l-kripta ta' Bartolot, jekk tinżel tista' tara mqatta fil-blat. Il-kripta ta' Bartolot. Bartolot kien kavallier, kien qisu r-reġistratur ta' min jindiferent taħt. U fejn qiegħda il-kripta? Dik qiegħda taħt l-oratorju, eżatt. Ġifieri l-oratorju li nbena fis-1604 fejn hemm il-tuħ ta' Rassa San Ġwan. Taħtu hemm il-kripta ta' Bartolot. Isma' x'peress li l-unika protagonist Malti li ħan nitkellmu dwaru llum, da ġi Lormo Gassar. Nafu xi affarijiet oħra dwaru. Fimni, nafu li kien miżewweġ u mbagħad kellu li 4 tfal sersbal. Wieħed minnhom kien sar arkitett. Kienu batuħ jistudja wkoll fuq strutturi militari. Fil-fatt kien. Da il-manerist li kont qed tispjegali? Le. Mhux dak l-istil huwa. Le. Ok, kategorija oħra. Le, stil military architect. Ġifieri da anke kien iddisinja xi torri. Qed tifhem? Però li żjed l-disinja u kienu faċċati ta' knejjes, bħal tal-Rendi pereżempju, sabiħ ħammens. Da kien eġevolat ta' ġifieri wkoll. X'huma mbagħad min kien jaħdem magħhom, tifhem, ma naħsibx li kienu nies mill-ara għalkemm ma kienux mill-ħelwin ħafna. Gwerriera u daw kienu. Gwerriera, privileġġjati, tfal tas-senjuri. Elitisti. Fl-aħħar mill-aħħar inti tajt mela jiena l-apex ta' din il-ġerarkija. Fil-ġerarkija Ewropea ta' nobiltà, il-kavallieri fejn kienu? Mela, il-kavallieri fil-realtà kienu ġejjin kollha minn familji nobli, minn barrunijiet, minn kull titlu. Huma ġeneralment kienu jkunu the second born male. Għax the first born male kien jibqa' mal-familja biex jiret it-titlu. Issa, peress kienet xi ħaġa ta' privileġġ kbir
li kollok kavallier fl-Ordni ta' San Ġwan, mela, it-tieni tifel, tajjeb, u t-tielet u r-rabax kien hemm anka kienu erbaħwa. Biss il-kottoni kienu il-ġiex Grandmastri, kienu waħwa, u kellhom ħom ieħor li qed mitfunu koll hemmhekk. Li kien kavallier Li kien kavallier ma Grandmastru. Ma peress li kien high ranking knight għandu it-Tucson. Waħda mill-405 li hemm fil-katedrali. Ġifieri daw kienu jkunu kif tispjegaj jkunu sinjuri. Mhix għax da ma kinux jaqbdu jibatuh bidu fidu, da kienu jibatu l-ġid miegħu. Għax da rrid fejjoqgħod, rrid jilbes, rrid jiekol, allura kienu jiffinanzjaw. Staħseb kemm kienu tat-tajjeb daw il-familji daw kollha bit-titli ju. Daw kellhom artijiet sħaħ, reġjuni, estates, bin-nies jaħdmu magħhom, ġifieri dak il-livell kienu fl-Ewropa. U apparti li kienu jinteressom mill-arkitettura u li ħallu dan il-legat, u huma kienu baqgħu ikunu involuti fi gwerer u fi ġlied. Ara bħala ġlieda primarja li nafu biha żgur għal assedju. Issa, dan l-Ewropa Kristjana kien ikollha gwerer oħrajn. U dawn kienu jassistu fi gwerer oħrajn, speċjalment gwerer navali. Nafu li Karaffa, li kien l-ammiral tal-Ordni, ħasem fil-gwerra tad-Dardanelli. Fil-fatt, fil-monument tiegħu, wara l-bust tiegħu, għamel xena tal-gwerra. Gwerra navali. Kienu jieħdu sem. Meta bdiet tonqsilhom iżjed is-saħħa u l-forza mbagħad bdew inaqsu. Tajjeb, però daw kienu jieħdu sem fis-sibi wkoll. Ġifieri is-sibi hawnhekk il-piraterija, l-furbanizmu, kien regolarizzat. Kienu joħorġu l-liċenzji għas-sibi. Dejjem iridu jattakkaw ġifieri bastimenti musulmani, mhux bastimenti kristjani. Imma huma kienu jieħdu sem ukoll. Ġifieri minn kien dal-privileġġ kollu xorta kienu jmiddu idejhom daw. Iva, kienu ħallu l-flus, dana per eżempju l-Maltin, kien hemm Maltin, ma l-iżjed kien hemm Sqallin u Spanjoli. Daw, per eżempju, percentaġġ mill-qabda tagħhom kien ikun għal-kavallieri. Kellhom flotta. Iva, kien hemm flotta. Imma ġifieri parti mill-business kien qisu din il-flotta. Li inti per eżempju ikollok wieħed mill-kavallieri li jkollu l-flotta tiegħu, jkollu naqas qalina, u mbagħad imma hu il-kavallieri kapaċi joħroġ ukoll. Iva, bli meta kien ikollu update kien jgħid ħalmu rebertijiem magħhom ħaġ. Il-passatemp. Ejja nżommu l-affarijiet sempliċi. MCB, protezzjoni bażika. RCBO, protezzjoni avvanzata. Għax ma tinvestix f'RCBO biex titfi il-problema, u mhux id-dar kollha. Sib l-RCBOs ta' Schneider Electric għand li SS u għand hardware stores ewlenin. Caravaggio kif spiċċa Malta? Caravaggio wkoll kien fuq tiegħu. Xkur kien kellu karattru kolorit ħafna. Tajjeb. Għalfej tajt li kellu karattru kolorit. Da, meta kien Ruma kien qatel wieħed. Tajjeb li da kien kellu ċertu statura fis-soċjetà dak iż-żmien. U kellu l-pjena tal-mewt fuq rasu in the Papal States. Dar nexxilu jaħrab mill-Papal States, minn Ruma u reġjuni oħrajn u mar Napli, għax hemmhekk il-Papa ma kellux jett. Però dejjem xtaq li kien baqa' Ruma, għax Ruma kienet qisha l-kapitali tal-kultura, l-kapitali tal-arti. Dik kienet ittieħ wis li hu mhux qiegħed hemm għax kien jaf li hu artist ta' ċertu kalibru. Meta Winnie Court bena
l-oratorju għan novizzi biex jgħidu l-formazzjoni ġo fija u biex. Ma spiega fej jiġi l-oratorju fil-kuntest tal-katedral. Mela, kif tidħol fil-katedral, on your right, hemm jisu kappella. Tajjeb, dak huwa l-oratorju. U dibni għawin jakord? Ija, fi żmien Winja Court. Extension 1606 huma hija. 1604. 1604. Da bena Winja Court bena l-oratorju. Tajjeb. U d-deċieda li għamel pittura. Ġofija. Ovvjament, kienu semmaw bieħ kemmu tajjeb u kemmu. U kontatjawh biex jiġi pitter del-pittura. Issa da tinżiex, da kellu il-pina tal-mewt fuq rasu. U maħruġa mill-papa. Il-kavallieri kienu jwieġbu l-papa. Winja Court talab il-papa biex jista' jġibu għaw, imma ma jipproġedux kontriħ. Tu għedin siltu inġiri. Talbu wkoll biex jisir kavallier. U da il-papa d-deċieda li jgħidlu iva. Ġi għawek. Blim raġunament għallu iva. Ma jfemni. Ħebib tal-ħbib. Sawa. Min dejjem kien jiżistu. Daġi beda jpitter il-pittura. Għamluħ kavallier tal-obbedjenza. Tal-obbedjenza, 100. U da kem da Malta. Ġiju kien fl-ordni. Eskun ma. Kien membru tal-ordni. Zada. Il-bqija tal-kavallieri. Ifem huma wkoll kienu joqtlu jħawdu. Imma meta kellhom il-xaħat li issa daħal fl-ordni li mhuwiex nobli. U li saftetilu l-papa. Eskun. Tjaqtalu rasu. Tjaqtalu rasu. Il-kavallieri l-oħrajn kellhom xi tip ta' reazzjoni għal fatt li ġi. Għal dik konġeju. Ġifieri fl-ordni kien hemm min jammiraħ u sar ħabib tiegħu. U kien hemm min x'qed nagħmlu għaw. Qed tifhem? Ġifieri kien hemm mistoqsijiet. U da fil-fatt wara 14 ġar jew 15 ġar. Ma nafux eżatt. Da kellu xi jgħid ma' kavallier ma' high ranking knight, ġifieri. U ġiet użata pistola semi-automatika li dat tip ta' pistoli kien ikollhom il-kavallieri biss. Di kienet waħda mill-ewwel armi semi-automatiċi li għadderet u l-intużat f'dil-ġlieda u ntlaqat u ġi ferut il-kavallier. U issa sparalu xu jew waħlu xfieħ. Imma da ġi arrestat u kellu jaħrab minn Malta. Fuq attentat taqtil. Fuq attentat taqtil. Ġifieri. Fej arrestawh? Fej żammewh? Naħat ta' Santirmu. U kif ħarab nafu kif ħarab? Le. Bil-bib tal-bib. Tajjeb kollok il-bib. Wisfobabli da ġifieri, wisfobabli, għax da m'hemm xejn dokumentat. U jiena anke meta nara dokument ta' xi 400 sena jew ta' xi 500 sena wkoll nieħdu bil-limitazzjonijiet tiegħu ġifieri, għax da ma tkunx taf inti min kitbu jekk kitbux b'xi pistola ma' moħħu jew jekk il-mara ma sajritlux tajjeb, qed tifhem ġifieri il-limitations toħodhom, imma da m'hemm xejn dokumentat, għalhekk qed ngħid wisfobabbli ħarbuh xi kavallieri Italjani. Għax mbagħad talaq lejs qallija ġifieri dawn. U ma tantx dam ħajle, ma riex 38 kellu meta miet.
Ejwa, mid-żajr fil-fatt. Bid-żgħir. U dik id-disgrazzja, dik l-ikbar disgrazzja li ġrat lil Malta, x'da immaġina. Kieku baqgħu. Kif baqgħu il-preti. Kieku hawnhekk mifquwejn bil-Caravaggio. Mhux 5 biss Pitter u 2 biss fadlilna hawnhekk. L-oħrajn fejnhom? Wieħed minnhom huwa il-portret ta' Winjaku stess li qed il-Louvre. Għandek liħor ta' Kavallier li qed il-Pitti, Firenze. U hemm minn għalija Sleeping Cupid liħor kien ma nix referenzi. U sa Malta għandna tnej St. Jerome. St. Jerome, St. Jerome Writing. St. Jerome Writing. U l-famuż toħta Ras ta' San Ġwan. Li kispjegajt lejn dal-għodu jina għalija dak il-term toħta ras mux tajjeb għas kif dokumentat dekollato. Għaliex? Għax Caravaggio rriti Pitter f'dik il-pittura. Il-preludju għal ġiex pitturi l-oħra li qegħdin Ruma fejn huma vera dekollati. Għaliex? Għax Ras San Ġwan qiegħda ġo platt. Il-pittura tagħna Ras San Ġwan għadha monqu. Fil-pittura tagħna San Ġwan hemmhekk qed jiġi skarnat. Għaliex? Għax xriti Pitter hemmhekk. Hemmhekk riti Pitter. Il-til tal-ħaruf tas-sagrifiċċju skont ir-rit ludi. U dan minn fejn narawh? Dan narawh kif l-executioner tajjeb qed iżomm id-deger li qed idaħħal fil-holster. Tajjeb, dak id-deger huwa mir-riċerka li għamilt huwa kafur li huwa deger li jintuża biex jiskarna l-ħaruf. Issa, jekk tinnota, id-dem diġà ħireġ minn San Ġwan. Però d-deger nadif tazza. Qisu ħajintuża għadu. Għaliex? Għax dak iż-żmien il-biċċier kien ikollu l-pride tiegħu li with one strike jiskarna l-ħaruf. Però daħħal is-sejf ħarġu u baqa nadif. Dak kien pride għalih il-biċċier. U hemmhekk dak li qiegħed ipinġi Caravaggio. Dejjem skont l-eżekuzzjoni skont ir-rit ludi. Għax huma kienu lutu. Huma kienu lutu il-nies li qatluh. U San Ġwan, U San Ġwan kien ludi. Għall-ordni, dik il-pittura x'kienet tfisser? Dik il-pittura għall-ordni kienet tfisser ħafna. Tajjeb? Għaliex għax il-patrun tagħhom kienet pittura tal-patrun tagħhom, ta' San Ġwan il-Battista. Però meta beda jgħaddi żmien, peress li hu qisu kien għasna f'taqbad tgħidlu, qisu kien fi klabb. Ma mexxix ma' regolamenti u tkeċċa. Allura diżonorat. Bdiet titlef l-importanza tagħha. Qed tifhem? Speċjalment mbagħad meta preti kien id-disinja għamel l-embellishment tal-oratorju, għax l-oratorju bħal katedral kien qisu garax li f'dik il-pittura ma kienx hemm u għar tal-taħta. Però preti kien jirrispetta ħafna lil Caravaggio. Immens kien jirrispettaħ. Kif nafu għadi? Għaliex għax meta għalulu biex jagħmel da sort of refurbishment tal-oratorju, mela l-oratorju bil-pitturi tiegħu. U kien bniedem li jgħir
dak kien artist ukollu. Faċilment kien jaqbad dik neħħija minn hemm u għaddaba hemm u jagħmel pittura tiegħu, però dik il-pittura ħalli hemmhekk. U madwar l-oratorju, fil-fatt dar-ritratt qiegħed vera ġifieri qed taraħ art tal-sempliċi u l-pittura ta' Caravaggio. Temem? Toħ tar-ras. Issa hu Preti tant kien jirrispettaħ li mela kull mem pitturi tiegħu. Urina kif innu l-Ungeri, Dak il-pitturi kollha li hemm madwar l-oratorju. Huma ta' Preti. Dik bissija ta' Caravaggio. Li kien xi wieħed bigo mifquh ma' kull imkien. Ma jekk jiena ħanagħmel river minħalli kollox tiegħi. Però kien jirrispettaħ. Għalhekk kien raġel. Għalfejn kien rispettat? Ovvjament, għax kien kapaċi il-Preti japprezza il-kapaċitajiet ta' Caravaggio. Xi distinguh il-Caravaggio? Xi distinguh bħala artist? Ara, Caravaggio kien bniedem intelligentissimu. Tajjeb, ġivi da għal-kem kienu jajru ħafna li ju jikkopja għax ċertu ċuħ tarom pitturi diversi, specialment per eżempju, dak il-wiċ ta' dik il-mara anzjana li jem fil-pittura tagħna. Li qed tattewidneha. Li qed tattewidneha. U dik nixtieq ngħid xi ħaġa li qed tattewidneha. Dak il-wiċ taraħ f'pitturi oħrajn. U kien jiftakru l-wiċ. U kien ipittru. Ħoloq it-teknika tal-chiaroscuro. Ġifieri ta' minn fej ikun ġej id-dawl fuq il-karattri tiegħu li kien ipitter. Spjegalek dal-għodu per eżempju. Il-biċċa l-kbira tal-pitturi tiegħu id-dawl dejjem ġej mill-list, mix-xelluk. Allura inti tara l-uċuħ għandek the left hand side jidher bright, sabiħ, kuluri, the right hand side. Jekk tara per eżempju l-executioner daru wara jixel. Għax id-dawl jidħol fuq daru. Meta kien hemm bżonn għax il-pittura hekk kienet teħtieġ li d-dawl kien jagħmlu mill-west. Kien kapaċi il-chiaroscuro jaqilbu u jiġi mill-west. Għal per eżempju d-depożizzjoni ta' Kristu lill-ommu. Kristu ġi preżentat l-ommu fil-tlieta ta' wara f'sinar. Fil-tlieta ta' wara f'sinar ix-xemx tkun imxiet jew għax ix-xemx ma timxix. Id-dinja tkun daret li d-dawl ikun ġej mill-west. Allura il-chiaroscuro qiegħed mill-west. Hija dil-ħakma ta' kif jippreżenta d-dawl it-teknika. It-teknika. Barra minn hekk. Jekk tara l-executioner, l-anatomija li hemm fih. Jisik qed tara xi ħajja. Three-dimensional kważi. Tajjeb. Sa' nitkellmu fis-1600, sa' nitkellmu mhux il-ġimgħa li għaddiet. Hemm teknika tant kienet qawwija li ġili taħseb għalfejn ftit mill-iktar opri sagri sbieħ isiru mill-iktar nies li huma disturbati? Iżjed mill-opri sagri jien nħares lejn l-artisti. Ħafna jiena nemmen li ħafna ġeni u mhux fl-arti biss f'kollox. Mużika, Mozart. Kollox kun hemm daqsxejn kif taqbad tgħid. Ġen. Isma' dak kulħadd għandu l-livell ta' ġen f'moħħu, imma ħalli npoġġja mod ieħor. Aħna kulħadd juża 10% minn moħħu, dan nies ikunu jużaw 12-13% minn moħħu. Da Vinci kien kiteb essej fuq u Freud ara ssibiex waħda nsejt isimha li fiha Freud jispjega l-istorja adolescenti ta' Da Vinci li kien pervert kbir. Fl-adolescenza tiegħu kien
jagħmel ħafna affarijiet sesswali, ġifieri miegħu innifsu ma' nies oħra, ma' annimali. U mbagħad kien hemm punt fejn hu ddeċieda illi se jieqaf minn dawn l-eżerċizzji sesswali, daw l-esperimenti sesswali. U t-teorija ta' Freud hija li saret dik li tisejjaħ sublimation, li l-enerġija sesswali mbagħad trasmettiha fl-arti ta' Freud ta' Da Vinci li nafu llum. Xi ħaġa differenti l-moħħ għandu biex jirnexxielu jikkoordina bejn l-immaġinazzjoni u l-id u joħloq hekk. Meta kollox jimxi ħarir, affarijiet sbieħ iseħħu. Ordna l-Flexi Bundle tiegħek issa. Qabel ma nkomplu, jienu Tonio, nixtieq nirringrazzja l-kumpaniji li lilna jgħinuna biex inkomplu nagħmluh dan il-proġett, il-bibtana tal-Alberta, l-Garmin, l-ISS, Pat Artisanal, grazzi lil Browns, il-bibtana tal-Maple, il-Melita Defender, Wellbees.mt kif ukoll il-Business Labs. Guys, minn għarda kumpaniji dal-podcast ma jistax isir, allura l-appell tiegħi huwa dejjem fejn tistgħu użaw is-servizzi u l-prodotti ta' dawn il-kumpaniji li jemmnu fil-proġett tagħna. Nixtieq nirringrazzja wkoll minn qalbi dejjem il-Patreons, patreon.com/John Mallija, jekk tixtiequ tkunu parti minn dan il-proġett, minn din il-komunità li hija n-nifs li għandu bżonn dan il-proġett. U infakarkom ukoll biex tirrikollu fuq il-paġna tal-Każin tal-YouTube fejn hemmhekk qed intellaw flimkien ma' Times dibattiti live, b'udjenza live, li aħna nħossu ma' dibattiti insomma importanti u pertinenti għal-pajis. Issa nkomplu bil-konverzazzjoni tiegħi u Tonio. Il-pittura ta' San Juan jidher li hija l-unika waħda li Caravaggio qed tiffirma. Iva. Nafu għalfejn? Mela, il-tuħ tar-ras. Din id-dejja ngħidla tuħ tar-ras. Dik hija l-ikbar biċċa li qatt tagħmel. M'hemmx waħda ikbar minnha. Alright, jiġifieri ġo Malta għandna l-ikbar biċċa li Pitter Caravaggio. U l-uniku waħda firmata. Issa jekk tinnota il-firma ħirġa mill-ladira dem tal-iskarnar ta' San Juan. U hemm F. Michelangelo. F għal frate. Għax kien diġà nominat kavallier. Tajjeb, għalhekk F. Michelangelo. Issa da esperjenza il-pjena tal-mewt. Meta kien maħrub. U forsi iffirma dil-pittura għax kienu ħossu sinonimu mal-martirju ta' San Juan. Bil-tuħ tar-ras. Ħadd ma jaf. Li hu żgur li jekk tħares sew lejn il-firma jew lej F. Michelangelo ma tantx tik l-impressjoni li dik għamilha bi brax jew pinzel. Il-probabilità li għamilha b'subaħ. Dejjem qed ngħid il-probabilità u dejjem interpretazzjoni tiegħi għax m'hemmx dokumenti. Tajjeb, jekk tara sew
miex pinzellik. Swabbli b'suba u mill-istess zebba tal-għadira tad-dem li ħirex mill-karotid with one strike. Kiteb F. Michelangelo. Xaħġa li tfisser u għalih, ġviri, xie importanza kella li għadik il-pittura biex id-deċida li tkun l-unika waħda li jitfa ismu fuqa. Probabilment kien grat li winja kort li da xelezilu. Il-fat li kien frate probabli ħas ċertu immunita u forsi għal s-saljena frate jena skansat. Imma moħħu kien wisq perturbat biex ma jidħolx iktar inkwiet. Fimni, naħseb, yet again, naħseb li kien short temper, du. Fimni. Mediterranju, Latin, demmi baqbaq. Kif taqbizlu? Zgur li kien mux daqsek paċenzjus. Bis-sens iż-żewġ stejjer li nafu dwaru. U l-fatt li riċerka ftit fil-break li kienu kol involut li aħħab da. Għasku. Ġifiri, da kien il-50 cent tal-pittura. Basikament. Muxek? Il-fat li Malta kella l-katedral, kella l-belt, kella l-Caravaggio, kella l-Kavallieri, għal-futur ta' Malta, dix kienet fisser? Għas tista' tgħid preċiżament x'kienet fisser, għaliex għax il-gżira ta' Malta dejjem kienet musmar jaqla l-ieħor. Ġifieri daw il-Kavallieri jagħmlu madwar 150 sena hekk jisu li bedu ieħor. Ġifieri fl-aħħar ta' dawk iż-żminijiet l-ordni kienet bla saħħa. Għalfejn, kif tilfa s-saħħa l-ordni? Kif spjegajna ftit ilu, tal-Kavallieri kienu l-uliet ta' nies nobli. Issa, u Ewropew. Mela, l-ewwel daqqa li ħadet l-ordni meta Henry VIII waqqaf il-Knisja Anglikana. Għaliex? Għax il-Kavallieri Ingliżi mostly s-sejdlhom Brittaniċi kien hemm ta' forsi naf xi Skoċċiżi jew forsi minn Wales jew. Imma mostly Ingliżi kienu. Daw talqu lejn l-Ingilterra. U ftit minnhom baqgħu u amalgamaw mal-Bavarjani. Tajjeb, ġifieri hemmhekk l-ewwel daqqa. Inti tlift numru li kienu qed jikkontribwixxu. True time jisom bdew reġgħu tifhem dak il-loss reġa' beda jiġi riġenerat. Imma ma tix tinsa li l-Ewropa kienet għaddejja minn ħafna tibdil. Pereżempju jekk tara aħna għandna pereżempju m'għandniex kappella ta' Franza aw ta' Spanja. Kappella ta' Aragona. U mbagħad għandna l-kappella tal-Portugal. Leon u Kastil. Ġifieri dak iż-żmien, Leon u Kastil kienu jagħmlu parti mill-Portugal. Ma kienux jagħmlu parti minn Spanja. Jekk tibqa' ddur mal-katedral, inti ssib il-kappella ta' Franza, u mbagħad ħdejja il-kappella ta' Provinċja u faċċata il-kappella ta' Auverna. Llum il-ġurnata daw kollha Franza. Imma dak iż-żmien kienu reġjuni indipendenti. Ġifieri meta. Ma dik kif ikkontribwixxi għad-ġufija? Għad-ġufija. Mela. Meta bdew dawk ir-reġjuni bdew jingħaqdu. Sewwa? Ma baqgħux iħossu l-importanza u l-prestiġju li jibgħatu l-uliedhom biex ikunu kavallieri tal-ordni. Allora, jekk fi żmien l-assedju kien hawn madwar 700 kavallier. U meta ġie Napoleon hawnhekk biex jieħu l-Malta kien hawn madwar 300 kavallier li 250 minnhom kienu Franċiżi.
Da, anka fin-numri minn 700 għal 300 sa da kien hemm tul ta' żmien gap. Ġifieri da in-numru kien jitla' jinżel, qed tifhem. Imma dawk iż-żminijiet lej l-aħħar, speċjalment lej l-aħħar lejt 1790s. Tajjeb, biex mbagħad fis-1798 ġew il-Franċiżi. Ma kien hemmx saħħa da fil-fatt kienu jitolbu lil Papa biex isaqsi r-rejiet ta' Spanja tal-Portugal, tifhem, biex jibatu stakkamenti ta' soldati biex jgħinu lill-ordni jkun daqsxejn b'saħħithom militarment. Daqshekk kienu bdew jiddajfu fil-fatt meta Il-pik meta kien allura? Il-pik isu kien minn żmien Lavallett forsi sa win jahud. Qed ngħidu medda ta' kemm il-sena? Isu 100 sena. Jiġifieri fil-perjodu li nbniet il-belt. Eżatt, u anka wara il-kottonier Perello, Swinjabur, kienet imbniet il-belt, kienet stabbilita l-beltu. U daw kienu jkunu ġistakkamenti, forsi kienu jkunu 200 soldat. Meta ġi Napoleon, ħompex miskin titejdlu, il-kavallieri ma setawx jiġġieldu l-Napoleon għax daw ma setawx joħduha kontra Kristjani oħrajn. Tajjeb, kien hawn dawk il-200 soldat Portugiż u l-Milizja Maltija. Il-Milizja Maltija ma kellix armi, kienet għada daw dejma xwabel u daw l-affarijiet. Ġifieri, il-ħompex ħafna nies ipinġuh bħala xi bniedem kaward, dajmin xi beżżieħ. Ma da nexxielu jżomm il-Napoleon bil-galjuni tiegħu barra l-port. Tajjeb, bl-iskuża tan-negozjati sakemm induna li isma' il-kavallier mhux se jgħinuh. Għax il-biċċa kbira kienu Franċiżi. Il-ftit kavallieri li kien hemm barranin ma kinux biżejjed biex. Da, fl-aħħar ċeda. Jiġifieri Ħompex kien l-iżjed Grammastru li kien ilu Malta. U kien wieħed mill-ġiex Grammastri li kienu jitkellmu bil-Malti. Tajjeb, għax kien hemmu u Deroan. Ukoll kien jitkellem bil-Malti, Deroan. Mhux jitkellem ħafna, però Ħompex kien jitkellem bil-Malti fil-fatt għandna tliet irħula ħansejħulhom blietħa li huma kellhom konnessjoni qawwija ma' Ħompex fejn għandek il-Siġġiewi, il-Ħasabbar u ż-Żejtun. Bib tiegħi il-pata krips metodu artiġjanali u mal-krips favoriti tiegħi minn il-borza anke ċieħ ta' rosemary jifqaw għandhom il-Hyoelic sunflower oil li jagħmluhom ħafna aħjar għas-saħħa. Tabjera, m'għandekx idea, u mhux se jkollok għax ħanispiċċa. Pata, Italian quality, guaranteed. Sar minnu għada mbagħad. Min? Ħompex. Ħompex 100 sentej wara li ġie eżiljat minn Malta, l-ewwel mar Trieste, u bdew iġaluh jabdika, ippruvaw joqtluh, ħarab, spiċċa St. Petersburg, hemmhekk ippruvaw joqtluh ukoll, għax hu żammu t-titlu ta' Grammastru. Min kienet jipprova joqtlu? Kavallieri oħrajn, nies li kellhom interess fl-ordni, li kienet kellhom interess fl-ordni. U mbagħad minn St. Petersburg ħarab u spiċċa ironikament Montpellier. Dak kien Ġermaniż. Kif spiċċa Franza, m'għandix idea. U miet hemmhekk. U miet bħala tal-lab fir. Fil-fatt mitfun Montpellier. Kappella, mitfun ġo fiha biċċa labeda, ġifieri m'għandux xi labeda kif għandhom il-kavallieri hawn Malta. Illum il-ġurnata, mela. Illum il-ġurnata. Illum il-ġurnata hemmint. Imma jien m'iniex Grammastru. Imma inta tuħsibu issa? U waqqas kavallier. Le, m'intix? Da. Għandek xeħ ta' kavallier. Wej. Ma tħoss? Ma nħossix. Imma tħossu l-pis
Iva ta. La volja ma saqsejti xinu saqsejti. Ma fimta, Iva. Jena għamilt ħafna xogħlijiet f'ħajti, għamilt ħafna proġetti. U kontu involut f'proġetti kbar li għal-pajis kienu proġetti importanti. Xem iżjed importanti mill-isptar. Xem iżjed importanti mill-aqwa istituzzjoni edukativa. U kumparat da? Dan huwa partikolarissimu, għax barra l-katedral, kif ġa semmejt qabel, hemm il-mużew. Li hemmhekk ħajkollok ġiex ġojjelli. Mhux imprezzabbli ta' Asna x'taqbad tgħidu. Għandek il-katedral li għandu 450 sena. Bil-prestiġu kollu li fih. Bil-storja kollu li fih. Bil-kultura, bl-arti. Uħdeħ ħajkollok mużew. Li ġo fih ħajkun hemm esebiti, artifatti tal-istess kalibru tal-katedral. Għax daw kienu parti mill-katedral. Ġifieri, jien meta bdejt naħdem il-katedral 4 snin ilu. Dort il-katedral. Dortu sew. Tallimt nimxi ġo fih. Għax il-katedral, mhux billi tidħol ġo l-katedral, titgħallem timxi ġo fih. Xem differenti? Inti jekk tidħol il-katedral. Toqgħod tgħid kemm sabiħa dik. Biċċarti dik. Titlaq il-barra. Int ma ħadd xejn. Għaliex? Għax inti jien anka lill-viżitaturi kemm jista' jkun kemm jien mat-tim tiegħi għax jien mingħajr in-nies li jaħdmu miegħi mingħajr il-kollegi tiegħi jien xejn. Aħna ħloqna ambjent fejn il-viżitatur jieħu esperjenza mill-katedral. Mhux viżit. Ġifieri l-ewwel li ma għamilt għalhekk qedlek ippruvajt nitgħallem nimxi. Għamilt ir-riċerka. Kuljum għadni sarġurnata mqazza tal-lum, nidħol dejjem niskopri xi ħaġa ġdida. Għadu jimpressjonak? Iva. X'impressjonak iktar dwaru? Jien niżiet li impressjonani l-katedral. Kif u diġejja mill-ligo li semmejt, True Time, kulħadd baqa jikkollezzjona ġo fih, jikkollezzjona. U kulħadd sab l-ispazju biex jikkollezzjona ħalli dejjem jibqa' jiġi infakkar. Dak il-ġid, ir-rikkezzi kollha li hemm huwa inkredibbli. U għalhekk tittoħloq esperjenza l-viżitatur, mhux just vista. U kif toħloq din l-esperjenza? L-esperjenza toħloqha billi la biex tagħti l-ispazju. Issa tgħid li jkun hemm dażla u knies. Imma le. Ħallihom jimxu mal-audio guide. L-audio guide minn l-informazzjoni, rrenġajnieh, kien hemm malfejn nirrenġawh, żidnielu, rajna kif anka wassalna l-messaġġ. Għax inti anka l-messaġġ mhux just biss messaġġ storiku, messaġġ artistiku, hemmhekk huwa knisja. Hemmhekk għandu 5 funzjonijiet. X'funzjoni waħda? X'funzjoni ta' mużew? Funzjoni ta' knisja. Funzjoni ta' post ta' riċerka. Tajjeb, għandu funzjoni ta' avvenimenti nazzjonali. U għandu funzjoni ukoll ta' post fejn isiru kunċerti ta'
mużika sagra. Ġifieri, inti l-ewwel tistabbilixxi l-funzjonijiet tal-post biex imbagħad tkun tista' toffri esperjenza lill-visitatur. Kull min jitlaq minn hemm, mhux mort il-katedral, esperjenzajt il-katedral. Jaqsat legal fej ċempilt, legu biex tiġi. Jena l-birthday, il-mara tiegħi dejjem immorru xaġa storika. U d-darbu marna l-katedral. U kienet esperjenza one għandek team li vera interessaħ mill-katedral. Ġifieri anka per eżempju ċuċati. Meta ġejna biex neħdu ritratt. Kienu akkoljenti u tajjeb u imma di rajtuha, dik taf x'inhi? Hemm sens ta' ownership li hija vera sabiħa. Post bħal dak. Kemm hu impenjattiv, kemm jiswa biex iżommu għaddej? Impenjattiv ħafna. Kemm hemm nies jaħdmu fih? Mela, Mekka għandna ma' 60 ruħ jaħdmu. Minn barra il-kontratturi tas-security, tal-audio guides u tat-tindif. Take care and nourish your body with pure, ethical, organic vitamins and supplements. Browns, empowering wellness by prioritizing your health. Għandek 60 ruħ li huma impjegati tal-fundazzjoni. Mbagħad apparti nibda mill-mezz. Apparti 60 ruħ li jaħdmu full-time, għandek mbagħad il-kuntratti. Il-kuntratti. Security, cleaning u l-audio guides. Dik l-audio guides. Ifhimni. Dak li huwa our core competence kollu impjegat. Dak li huwa ancillary miscellaneous services, dawk qegħdin subcontracted. Kollox it-tim taf kemm kbir. Tim għandek 60, għandek miżerjament disejn ruħ. Issa, biex tmantnieħ xaġa bħal dik. Ħafna. Kif il-fondi nfeġu? Il-fondi jiġu mill-15 euro tal-biljett tal-viżitaturi. Ħallas biċċajn, ma? Skont ma, għandek kontribut. Fil-fatt ħalla nagħmlu lek plakka. Kont se nsaqsi, kienet għalhekk ġibtek hawn jien. Iva. Biċċa xogħol kbira. Biex iżommu in the pristine condition li qiegħed trid ħafna flus. Għaliex il-restoration kollu għaddejja. Issa minn barra li qed nibnu l-mużew. Ġifieri inti għandek l-outlet tal-mużew għaddejja ġifieri. Ġifieri jinvolvi. Ġifieri il-proġett tal-katedral huwa self-sustaining qed tgħid inti. Ejja. Hemmhekk ħadd ma jitfa' 1 cent mhux marni ta' fis-sasla. Imma mhux parti tal-Knisja u parti tal-Istat? Hemmhekk meta kienet saret il-fondazzjoni, twafqet il-fondazzjoni. Għax il-Knisja kienet irrinunzjat il-50 cents Maltija li kienu jħallsu biex tlu jaraw il-mużew għax dak iż-żmien kien għadu jitqies qisu tal-Knisja, allura idħul li kien ikun hemm jittieħdu l-Knisja għax il-Knisja rrinunzjat dik il-fi ta' 50 cents. Kien ġie firmat fid-deed li l-Istat għandu jgħaddi l-fundazzjoni 300,000 lira Maltin dak iż-żmien, jiġu xi 650,000 euro, fuq 5 snin, kull 5 snin. Tajjeb. Issa jiena dawk. Nużhom għal-cleaning biss. Għal-cleaning biss. Aħna hemmhekk kull filgħodu, s-7 ta' filgħodu, ikun hemm 4 min nies. B'moppijiet. Okay? Jgħaddu l-art, jgħaddu l-irħam, ġifieri qed nitkellmu l-labidi.
ta' dawk l-405 biex ineħħu trap. Għaliex? Għax it-trap li ndaħlu biżraben huwa l-iżjed perikolus għax huwa abrasive u jillixxhom. Allura aħna we make it a point li jkun hemm it-trap ta' ġurnata waħda. Daw fis-7 ta' filgħodu jibdew moppijiet, tajjeb, jgħaddu l-art b'mopp shot, u mbagħad wara l-mopp shot jgħadduh b'mopp niedi biex jekk jifdal xi trap jinġabar ukoll. Tajjeb, jiġifieri daw kien dak il-flus li semmejtlek li għaddu f'dis-subvention dak imur għal cleaning biss. Li ku tingħata iktar flus il-fondazzjoni, x'isir bihom? Bħalissa, ovvjament, ninvesti fil-mużew. Tal-mużew meta Ħallestih. Meta jkun lest? Mela. Ħan nispjegalek eżatt il-proċess tal-mużew kif kien. Fi-2018 beda l-mużew. Tajjeb, beda it-ħaffir, l-excavation. Issa dawn. At one point, waqf ix-xogħol għax insabu xi remains xi għadam. Inti ġo xi materju x'tistenna li ssib. Imma somma, kien waqf ix-xogħol. U dan għamel xi sentej wieqaf. U mbagħad biex taxxa qabdet il-Covid. U meta bdejt hemmhekk ħassejt id-deja vu. Ma kiena dejjem fi proġetti dejjem tħalt feles meta l-proġetti jkunu wefqin. L-isptar, l-università. U għawek sibt ħarġajt l-istess situazzjoni. Ħofra kbira u ġiex arkeoloġisti bil-pala u l-pinsel. Bdejna naraw daqxejn, dejt nitkellem mal-autoritajiet, naraw kif nistaw we kickstart the project again u irnexxinna. Fit 18 xahar lestejna l-construction. Which is not a joke. Biex tlesti il-construction fit 18 xahar. Dik it-tip ta' struttura li bnejna. Issa nispjegalek għalfej hija struttura partikolari. Ġol belt. Ok? X'għamel aktar diffiċli fil-belt? Biex tdaħħal l-affarijiet, biex tipparkja, biex titfa' l-ġeni, dik il- Biss ġol belt tista' tidħol sa' 9:30. Tajjeb. Barra minn hekk. Aħna biex indaħlu trakk. Ġo Merchant Street. Irrid naqla kemm alla ħala umbrell. Imwejjed, siġġijiet. Jiġifieri inti jrid ikollok armonija totali ġol belt. Ma tistax tkun miġġieled ma' xi ħadd. Tistax tiġġieled ma' tar-restorants. Hekk hu min tista' tgħaddi. Tistax tkun miġġieled mal-kussil lokali. Ma m'għandhomx għalfejn ġildu miegħek daw, fl-aħħar mill-aħħar inti l-belt qed tagħmillu qed ġieħ kbir, servizz kbir. Iva, sewa qed tgħid. Imma inti f'moħħok tiżżomm li inti tiżżomm armonija letteralment li ġġib il-kulħadd miegħek. Otherwise ma taħdimx. L-istruttura li bnejna, dik l-istruttura hija masterpiece architettoniku of architecture. U għalxiex, disinjaturi, il-periti li għamluwa, l-AP Architects. Il-kaxxa hija travu minna nfisa. U hija tal-konkos u ħadid. Sewwa qed tisma' ġol belt għamilna il-konkos. Però ma stajniex nagħmlu ħaġa oħra. Għaliex? Għax inti s-set tal-arazzi kien jintrama ġol katedral.
Ġifieri inti rid il-perimeter tan-nava. Biex tesibihom kollha kif kienu jiġu esebiti ġol katedral, il-kaxxa rid ikollha l-istess perimeter tan-nava. Jiġifieri, kieku kellna nagħmlu dik il-sala tal-ġebla tal-Franka spen ta' 50 metru, il-ħajt mhux dopplu kien ikollu jiġi, mhux triplu ta'. Iżjed ma twessa l-ħajt, ħanqoslok il-perimeter. L-arazzi ma joqgħodux. L-uniku mod li se tissir din reinforced concrete bl-istil biex il-ħitan jiġu dojoq imma fl-istess ħin b'saħħithom. L-ammont ta' ħadid li fiha dik il-kaxxa tal-konkrit għax dik la fiha bibien waqqas twieqi. Tajjeb, biex dik purpose li bil tal-arazzi. Huwa inkredibbli. Qed ngħidlek dik hija travu minnha nfisha. Għax dik kull ma qiegħda suspended fuq ġiex pilastri żgħar fit-truf. Ħalli il-bitħa li kien iċ-ċimiterju jibqa' jidher minn barra. X'għamilna biex tajna l-għax bil-perżut tal-konkrit. U mhux biex naqtaw l-għax bil-perżut tal-konkrit ta' għamilni dik. Għax għamilniha kif suppost kellha ssir. Għamilna bnejna ħajt. Ħajt. Mhux cladding, mhux qoxra, ħajt. Tal-ġebla Maltija. Tajjeb. Li blendja u l-ġebla hija homogenika mal-ġebla tal-katedral. Li blendja mal-arkitettura tal-katedral innifsu. Fil-fatt, jekk tinnota il-linji u x-xwiek tajjeb ta' dak id-disin huma sinonimi mal-linji anka tal-faċċa tal-katedral. Minn barra minn hekk, kif id-dawl jaħbad fuq dak id-disin b'dawk ix-xwiek, jinħoloq il-famuż chiaroscuro tal-ħabib tagħna Caravaggio. Il-toqol tal-ġebel l-intuża hemmhekk ir-range huwa ta' bejn 150 kilogramm u tunellata. Għalhekk qedlek mhux cladding, għax cladding ikun irqiq, qoxra u għaddapem. Da ġebel kbir. U ġebel kbir li bil-krejn tagħmlu li daħlu jiri. U da għandna nġibuh fl-4 ta' filgħodu biex nħottuh u nagħmluh f'postu. Fl-infażi qiegħed il-proġett? Mela, il-proġett kif qedlek il-construction lest kollu, tajjeb, il-faċċata hemm qisu 75% minna lesta, imma l-faċċata tmur mal-finishes. Iżjed milli mal-construction, għalkemm ġebel. Għax mhijiex load bearing milli qed nifhem. No. It's not. Dak hemm leċċ. Leċċ hija ta' xi 14 portier. U fuqu mbagħad tiela ovvjament il-leċċ fih xeba stil ta' ġifieri wkoll mhux leċċ. Issa ħajibda l-aħħar kuntratt li huwa l-MNEs u l-finishes. MNEs x'inhuma? MNEs huma Mechanical and Electrical Engineering, ġifieri dawl il-madranaġġ, HVAC, BMS, DUX. U l-finishes. Tajjeb? Dal-kuntratt huwa ta' 30 xahar. Ġifieri sentej u nofs. Tejlu 30 xahar. Id-dettalli fih dal-kuntratt huwa biss għandek faċċata tal-ħġieġ. Tispenja taħt dawk il-50 metru b'7 metri oli.
Ġifieri id-dettalji fih. Il-fwire, per eżempju, is-suffett huwa hardstone, mhux suffett jinnaf tal-ġabla jew ta' sufra. Okay? Hardstone. Il-lift ma mhix parti minn dal-kuntratt, imma ħajkun qiegħed jiġi installat in parallel ma' dal-kuntratt. Il-lift 2028? Sort of. ċirka 2028. Il-lift huwa a circular lift, circular glass lift, okay? In a copper tube. U da għalfej jietek. Da bġa xogħol inti ġot minn ġo tubu tal-copper joħorġ il-reflection. U t-tieni biex meta inti titla' ġo tat-tubu tal-ħġieġ, il-kabina tal-ħġieġ, titla' ġo s-sala tal-arazzi, fil-li tkun ġo tat-tubu, fil-li f'daqqa waħda tara dak l-isplendur. Kif tista' tara hemmhekk, it-taraġġ huwa circular. Tajjeb, dak it-taraġġ dak ġi precasted. Kull struttura kienet tiżen 17 tunellata. Jiġifieri kull ċilindru għandek 54 tunellata. Dik li qed tara hemmhekk eżatt dik hija suspended. X'inhi suspended il-parti? Il-biċċa ta' weq. Dak iċ-ċilindru tal-ġebel. Dak huwa konkrit, brushed konkrit. Dik hija suspended. Jiġifieri l-arkitettura li fih il-mużew hija fil-marbuta diżu. Suspended. Suspended ma' Issa xi darba hija noqgħod norik. Għax biex tispjega. Niġu saħdejk. Da mhuwiex mużew kwalinkwa, da huwa purposely built museum. Okay? No, mux kien darba dik mamar. Kurzita tal-katedral, in ġenerali. Il-Maltin kemm jiġvejawh? Meta niftħu open days pal Notte Bianca jew ġili konna open days. Min nies ġifieri aħna dejjem nikkalkulaw li jkun hemm qisu 4 sigħat. Tajjeb, u aħna adattajna sistema fej kifetlek kull min jiġi jidħol hemm ġew mhux sempliċement jiġi jidħol, irid joħroġ b'esperjenza. Allura x'nagħmlu meta jkun hemm daw l-open days sort of Notte Bianca, aħna norganizzaw guided tours. Ġifieri aħna naqalaw nitlu fl-ispejjeż biex naqalaw gwidi tajjeb ikunu gruppi ta' 25. U at any one time ikonna isu 250 ruħ ġol katedral. Ma kollha gruppi bi gwida jispjega. Jitlu ċirka ta' 7,000 ruħ f'4 sigħat. 20% biss minnhom ikunu Maltin. Fortunatament jew sfortunatament. X'taħseb inti? Jiena naħseb li hija sfortuna. Għax imbagħad oħroġ l-għaġeb. Għax di ddejjaqni fil Mela isiru daw l-open days. Fi xi dejqek żomma. Di li ddejjaqni fil-Maltin. Tajjeb, sajna Malti, però di ddejjaqni. Mela nagħmlu open days. Tajjeb, issa jgħidu l ikun hemm il-queues. Issa il-queue ma jkunx iżjed minn 10 minuti għax aħna mmexxu. Nikkonferma. Tajjeb. Namlu open days. Guided tours. Okay? Bxej. Beċu. Umbat meta jkunu jridu jiġu? Meta? Ikun hemm il-ħlas biex tidħol. U jkunu jridu jiġu bid-dritt. U jgħalawlek it-travel. Bit-tajjir. U l-uffizi. Blim raġunament jiġu. Għax jien Malti għandi dritt. Sajna, spiegajtlek, katedral għandu 5 funzjonijiet. Waħda minnhom hija ta' mużew. Il-mużewijiet
Għaw Malta. Titħallas biex tidħol. Issa da ma tgħidu anke meta jiġu bil-passaport jitlu b'xejn ta' ġifieri daw il-passaport tal-heritage aħna naċċettaw ġifieri jistgħu jitlu b'xejn ukoll, ġifieri da jkollhom passaport. Ma jien irrid nidħol. Issa da kuljum hemmhekk ikun hemm il-quddies ġifieri għastejt forsi jiġi għal quddies u bad jgħidli isma' ħanoqgħod indur daqsxejn. Timem, le. Kien hemm it-turisti daħlin Tiġi frekwentament ma' dil-ħaġa. tiġri ta' tiġri. Mhux sa ngħidlek tiġri kuljum. Imma tiġri. Ara ċertu nies kif jaħsbu. Mela qed intik l-opportunità qed noffrilek guided tours, ġifieri mhux iddur mal-katedral qisek iblaħ u m'int qed tifhem xejn. Tajjeb, noffru daw l-opportunitajiet. U għalhekk ninkwieta. Meta jmiss? Meta l-guided tour li jmiss? Sa Nota Bjanka hu. Dik tiġi meta Ottubru? Ottubru. Fadalna għal Ottubru. Però naħseb hemm opportunità oħra x'issa Heritage Malta. Hemm xi waħda l-Patreons tiegħi minn għalik. Bibta tal-podcast kif qegħdin hawnhekk nixtieq infakkarkom sabiex iżżuru l-paġa tal-Każin, tafsu like, tafsu subscribe għax inwedukom li l-Każin din is-sena se jkun l-iżjed pjattaforma ta' dibattitu f'Malta, eċċitanti, ħielsa, kritika, riċerkat. Insomma, fimtuh il-punt. Morru, għafsu, like, subscribe. Ciao. Aħna nkollaboraw ħafna ma' Heritage Malta, għalkemm ma nqawx taħt Heritage Malta ma nikkollaboraw immens. Daw qed jagħmlu museums by candlelight. Issa hemm waħda dal-waqt il-Birgu u hemm xi oħra l-Belt. Dik ukoll aħna norganizzawha bl-istess sistema fejn norganizzaw daw il-guided tours u jkun b'xejn. Jew għandu kun jaqtaw biljett minn il-biljett xi ħmerija jkun ta' €5 whatever. Ma isma' għandi l-aħħar mistoqsija, l-aħħar tema li xtaqt naqbad miegħek li hija l-biċċa xogħol li għamilt flimkien ma' il-fatt Patreon tagħna ma' Dylan Sejkel. Xi tgħidilna dwarha? Mela. La biċċa xogħol nixtieq insellem l-ewwel il-Dylan għax kemm u kemm il-kollega tiegħu Matthew Sakko u ma nies ta' ċertu kwalità. Tajjeb. Agree. Magħhom konna għamilna li kien bdieta my predecessor, ġifieri jiena li hu taħt ieħor Complete fuq xogħol tagħha. Complete fuq xogħol tagħha. Għamilna l-immersive experience li ġiet imsejħa face to face u face to face għax f'din immersive experience images kbar enormi tal-pittura tal-Rasa San Ġwan. U fija wieħed jista' jifhem eżatt kif ġiet impittra l-pittura u jkollu esperjenza letteralment li kważi tħossok isek qiegħed ġol pittura stess. Meta għamilna dil-biċċa tax-xogħol, ħadna l-opportunità wkoll li studjajna l-pittura u skoprejna ħafna affarijiet vera interessanti. Anka ħarġu x'kien hemm taħt l-interventi li saru, għax saru interventi ta' restawr. U still rajna xem taħtom. Kien professoressa li din tistudja l-pittur, il-professoressa Taljana, bħal semester ta' kif isma. Per eżempju, skoprejna li qabel qabad ipitter żebaħ it-tila kollha kannella u mbagħad beda ipinġi il-karattri wieħed.
Tinduna x'dama tibda tistudja l-pittura bl-X-ray, bl-infrared u l-ultraviolet, tibda tidentifika l-layers. Ħarġet ukoll kif ħieta t-tila, it-tila mhix sieħa, t-tila meħjuta. U jibdew ħerġin daw l-affarijiet li kieku ma minniġ dal-istudju biex għamilna il-face to face, ma konniex inkunu nafu bihom. Allura, ġbarna ħafna informazzjoni fuq dil-pittura. Barra minn hekk il-viżitaturi kollu dil-close-up experience tajjeb mal-pittura tal-ħotaras ta' Caravaggio. Għax inti di fl-oratorju tara minn ċertu distanza, meta titlem fuq u tara tħossok parti mill-pittura hija esperjenza. Għandi ħafna videos ta' tifla tiegħi tilab ġo dik il-kaxxa. Mela ħabib tiegħi dawk huma l-mistoqsijiet kollha li jien għandi għalik illum. Nisper li rispondejtek? Ija ta' le, tibdem dirett, trasparenti u għandek passjoni kbira li tagħmel. F'kull ma nagħmel ta' jien. X'inhu l-futur tiegħek taħseb? Naf li għatlek l-aħħar mistoqsija, ma di l-aħħar mistoqsija vera. Il-futur tiegħi hopefully lil-lest il-mużew. Dik għamil tal-missjoni ta' ħajti. U għalhekk hemm dik il-passjoni. Lil-lest il-mużew. U li hopefully 5 nuħra nirtira. Ma tantx narak irtirat. Mela, nirringrazzja l-kull min oġbu isegwi din il-konverzazzjoni verament interessanti. Nħeġġeġ il-min għadu ma marx iżur dal-katedral. Huwa fih nifsu huwa esperjenza diki. Ġifieri meta huwa immersiv ġewwa arti, storja, reliġjożità, tibda tewden ngħid għalija kif nies ta' ċertu violenza u ċertu elitizmu u ċertu mod li jaraw id-dinja b'mod li kien primittiv ħafna, li kienu prime il-ħafna. Iddeċidew li jibnu xi ħaġa tant sabiħa illi biex forsi jsalvaw ruhom. Biex forsi jsalvaw ruhom. Għalhekk mela, Solvenja. Darakom id-darba li jmiss. Mela tlaqna.